Sa mill-1886 kien ġaj inħass il-bżonn ta' entità li fih dana tirrappreżenta u taqgħod is-soċjetajiet tal-banda f'pajjiżna. Madankollu din l-entità kellha tistenna sal-1947 biex finalment tingħaqad b'suċċess minn Mikiel Anċ Delija. U llum tirrappreżenta 89 soċjetà tradizzjonali. Ċentrali f'xogħla din l-entità tħaddan filosofija ta' għajnuna u promozzjoni sabiex is-soċjetajiet tal-banda ikattru u jrawmu il-livell ta' apprezzament mużikali kif ukoll it-tagħlim tiegħu. Dan tippromovih mhux biss bejn il-membri iżda wkoll fih dan il-komunità. Fl-2017 din l-entità ingħatat rikonoxximent mistħobb mill-Parlament Ewropew għal kisbiet tagħha permezz tal-European Citizens Award. Fl-aħħar 10 snin ħadmet f'kollaborazzjoni mal-Kunsill Malti għall-Arti, l-Aġenzija Zaza, it-Teatru Manuel, il-Konkatedral ta' San Ġwan u saħansitra l-Università ta' Malta biex f'Ottubru tal-2018 assigurat ukoll kors akademiku. Preżentament ukoll għaddejja fuq proġett ambizzjuż sabiex il-UNESCO tirrikonoxxi bħala assi intangibbli il-Festa Maltija wara li din ġiet inkluża fl-Inventorju Nazzjonali. Fost l-oġġettivi li l-assoċjazzjoni qiegħda taħdem fuqhom biex tkompli tippromuovi it-tagħlim u l-apprezzament, bħalissa għaddejja b'diversi kollaborazzjonijiet internazzjonali mal-Italja, Spanja u Serbja, kif ukoll mal-Konfederazzjoni Internazzjonali tas-Soċjetajiet Mużikali. Dan kollu bilan li kompli jitkattar l-apprezzament u l-imħabba lejn il-banda tradizzjonali ta' pajjiżna. Sinjuri, l-unur għal-wirt artistiku imur għand l-għaqda Każini tal-banda. Auguri.